Id-dibattitu dwar it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi dwar id-divorzju huwa l-pass li jmiss biex tkun rispettata l-maġġoranza li votattiva fir-referendum ta' 28 ta' Mejju li għadda. Diversi deputati diġà ddikjaraw kif se jivvutaw. Oħrajn baqgħu ma qalux. Ewlieni fosthom il-Prim Ministru li s'issa baqa' jsostni li huwa kburi mill-pożizzjoni li ħal Partit Nazzjonalista kontra d-divorzju. Il-Parlament se jkun qed jiltaqa' kuljum flaxija din il-ġimgħa kif ukoll it-tnejn 11 ta' Lulju u l-erba' 13 ta' Lulju. Dakinhar jittieħed il-vot dwar it-tieni qari. Peress li ħafna deputati esprimew interess li jieħdu sehem f'dan id-dibattitu fil-11 u fit-12 ta' Lulju, jista' jkun hemm anke seduti parlamentari filgħodu. Wara li jittieħed il-vot fit-13 ta' Lulju, l-abbozz imur fi stadju ta' kumitat fejn ikun diskuss klawsola. Dan il-proċess mistenni jkun finalizzat sa 22 ta' Lulju. Fil-25 ta' Lulju mbagħad jiltaqa' l-Parlament qabel il-vaganzi tas-sajf biex jittieħed il-vot finali dwar it-tielet qari. Wara ikun jonqos biss li l-President jiffirma l-abbozz biex b'mod uffiċjali id-divorzju isir parti mill-liġijiet ta' pajjiżna.